Fil-Giovanni Kurmi Higher Secondary tan-Naxxar, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch ingħata merħba mill-isbaħ mill-istudenti. Dan kif Alex Borch mhux biżżar din l-iskola manka wieġeb il-mistoqsijiet tal-istudenti dwar diversi temi. Uħud mill-istudenti staqsew dwar kif iż-żgħażagħ se jibqgħu priorità għalih. Fejn Alex Borch spjega li l-istipendju tal-istudenti kollha se jiżdied b'25%. Kemm biex l-istudenti kollu biżżejjed flus biex jixtri dak li jkollu bżonn kif ukoll biex ikun hemm inċentiv ħalli jkomplu jistudjaw. Studenti oħra staqsew dwar l-ambjent fejn Alex Borch spjega li l-Partit Nazzjonalista ressaq Private Members Bill biex l-ambjent ikun dritt fil-Kostituzzjoni. Dan fil-waqt il-Partit Nazzjonalista huwa impenjat li jkun hemm iktar open spaces madwar Malta u Għawdex. Alex Borch spjega wkoll li se jkun hemm proposti li jolqtu direttament lill-istudenti tal-ħajjer flimkien ma' korsi ġodda. Dawn il-kummenti jintlaqgħu tajjeb ferm mill-istudenti li kummentaw kemm iż-żgħażagħ qed ikunu priorità. F'kummenti lil Net News, numru ta' studenti mill-Kunsill irrimarkaw kemm Alex Borch qed jagħmel xogħol tajjeb viċin iż-żgħażagħ. Alex, il-mod kif jitkellem ċar ħafna u anke l-mod kif jitkellem ma' żgħażagħ hawnhekk huwa ħaġa tajba ħafna. Nixtieq ukoll ngħid grazzi lilu ta' proposti li qed jagħtuna għax veru ma tajbin. Għalija kieku jkun hemm iktar ambjent f'Malta iktar natura u hekk kieku tajjeb ikun għax anke żgħażagħ u hekk naraw naqra siġar u hekk jgħinna ħafna. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu laqgħu wkoll mal-Kunsill tal-Istudenti tal-Ħajjer kif ukoll mal-kap tal-iskola u l-prinċipal fejn ħarġet evidenti li problema tal-proġett f'nofs din l-iskola li qed ikun anke ta' periklu għall-istudenti. Xogħol li beda fl-2023 u li suppost kellu jkun lest sal-2024 però li waqaf ħsrem. Minkejja li f'Jannar il-Prim Ministru stess kien qal li dan se jitlesta u li se tinbena tanil. Kellimna fuq diversi affarijiet dwar kif ngħinu l-iskola u anke l-istudenti. Nixtieq ukoll nindiskutu iktar ma' dan tal-problema wkoll tal-construction li qed ħdejna. Fl-iskola il-kantin, il-problema tal-kantin hija kbira għax biex niklu jew nġibu l-ikel fl-iskola hija diffiċli għax nridu nitilqu mill-iskola biex insibu x'niklu niġu lura. Għal din iż-żjara, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch kien akkumpanjat mill-kandidati Charles Azzopardi, Yves Borg Bonello, Bernice Bonello, Jerome Caruana Cilia, Justin Xkembri, Stefan Caruana u James Aaron Ellul.